ħadd pjaċir ħafna issa ftit tal-ħin ilu għada il-Kummissjoni tal-Ambjent tal-Knisja għada kif ħarġet stqarrija fejn tagħmel eżatt il-punt li qed nagħmlu aħna dwar il-bżonn li l-ambjent u l-ippjanar ikunu mhux flimkien, ikunu differenti minn xulxin. Naħseb iżżid fil-ħafna l-accountability dan il-mexxej Laburista qal dan meta t-tnejn filgħaxija żar lill-familja Manġon Miswatar. Matul din iż-żjara Joseph Muscat tkellem ma' din il-familja dwar ir-riforma tal-MEPA e kif il-missier Paul Manġon huwa self-employed fil-qasam tal-kostruzzjoni. Il-mexxej Laburista spjega li dak li qed jipproponi gvern ġdid huwa li jnaqqas il-burokrazija għal dawk li qed japplikaw għal permess ta' żvilupp, iżda fl-istess ħin isaħħaħ il-ħarsien tal-ambjent. Fakkar ukoll fil-proposta li l-għaqdiet ambjentali jkunu jistgħu jinnominaw persuna fuq il-bord u li l-kunsilli lokali jkollhom dritt għal vot f'każ ta' proġett kbir fil-lokali rispettiv. Il-mexxej Laburista tkellem ukoll ma' li żar mill-wild tal-familja Manġon Neil li għandu 20 sena u li huwa student tal-elettronika fl-Emcast. Waqt li Neil spjega li huwa diffiċli li jkompli jistudja wara li jispiċċa l-kors u fl-istess ħin jaħdem l-apprendistat, Joseph Muscat kellu kliem ta' kuraġġ fejn ħeġġu jkompli jistudja. Xorta jiswiel iktar għal-futur, iktar ma tispeċjalizza, iktar mbagħad ikollok ċans għal-ġob aħjar. U aħna dik ukoll irridu ninkoraġġu. Preżenti għal din iż-żjara kien hemm ukoll Mart Paul Rosalie, bintom Cherise ta' 22 sena, flimkien ma' binta u s-sieħeb tagħha.